Ħadd it-tajjeb. Illum 29 ta' Novembru huwa l-ewwel ħadd tal-Avvent. Nilqakom għal din il-quddiesa mill-kappella taċ-ċimiterju ta' Witammiq Limiti tal-Kalkara. Jiċċelebra din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna. Jikkonċelebra Dun Brian Ġalanze, il-kappillan tal-Parroċċa tal-Kalkara. It-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-ħadd fuq il-website bkids.mt. L-isem tal-Missieru tal-Ibnu tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Qegħdin fl-aħħar ħadd tax-xahar ta' Novembru u għaxira li nikkonkludu dan ix-xahar iddedikat anke lil mejtin minn hawnhekk mill-ċimiterju ta' Witammiq fil-Parroċċa tal-Kalkara. Nerġa' nirringrazzja ħafna lil kappillan Father Brian tal-li qed jilqana hawnhekk u lil min qed jieħu ħsieb lil Manuel. Illum ukoll f'dan l-ewwel ħadd tal-Avvent għalhekk qed tarawni liebes bil-vjola għax bdejna din is-sena ġdida u tibda bl-Avvent, qegħdin nitolbu u anke ngħinu kif nistgħu lill-missjoni jew il-kustodja tal-Art Imqazza. Hemm il-Patrijiet ta' Ġiesu, il-Patrijiet Franġiskani Minuri li għandhom ħafna kunventi jieħdu ħsieb ħafna postijiet fejn għex Ġesu, fejn għexet il-Madonna u San Giuseppe, il-Qaddisin Apostli. Tant seħħu ġrajiet marbutin mal-fidi tagħna. U tajjeb li ngħinu lil daw il-patrijiet jieħdu ħsieb daw is-santwarji, il-komunitajiet insara li għandhom bżonn ħafna jruna. Bħalissa l-Art Imqazza m'hemmx pellegrini, ma jistgħux imorru. Immaġinaw intom aħna qed imbagħtu wkoll għax m'għandniex turisti li nixtuq jkollna. Immaġinaw daw kollha jgħixu mill-pellegrinaġġi, m'hemm xejn, m'hemm ħadd. Komunitajiet li għandhom bżonn l-għajnuna. Kull qatra tot tgħidli m'għandix minn fejn nagħti, anki tagħti ftit lil din l-Art Imqazza. Napprezza ħafna u nirringrazzjakom f'isem il-Kummissarjat tal-Art Imqazza. Illum bdejna din il-mixja li twassalna għal-miliet, imma l-ewwel mument tal-Avvent ifakkarna li aħna qed nistennew il-mulej jiġi. Nistennewk sa ma tiġi. Dan hu l-Avvent. L-Avvent għalhekk mhux xi ħaġa li għaddiet u qed nippreparaw biex niċċelebrawha bħalma nagħmlu fil-miliet, imma l-Avvent huwa li nistennew il-mulej jiġi. Ejjew nitolbu maħfra ta' kemm il-darba aħna tant konna medijin bl-affarijiet żbieħ tal-ħajja, mhux qed ngħid koroħ, li nsejna li wara kollox qegħdin nistennew il-mulej. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla li tista' kollox anqal fil-fididi tiegħek ir-rieda li bis-saħħa ta' emejjel tajba joħorġu jiltaqgħu ma' Kristu ibnek li ġej biex jissieħbu miegħu fil-leminja tiegħu u jistoqilhom jiksbu s-saltna tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżajija. Int mulej, missierna, ismek il-feddejtana minn dejjem. Għaliex mulej, iġġenna inwarbuk minn triqatek u twebsinna qalbna biex ma nibżgħux minnek. Erġa' lura mħabba l-qaddejja tiegħek u t-tribut tiegħek li huma wirtek. Mhux li kont tiċċarrat is-smewiet u tinżel minn hemm u jiteżżu l-muntanji quddiemek meta inti tagħmel eġubijiet li ma konniex nistennew
U sa mill-qedem qatt ma smajna bihom. Widna qatt ma semet, għajn qatt ma rat bħalek. Alla li ħabrek u lil min jittama fih. Inti tilqa lil min jagħmel is-sewwa bil-ferħ, lil dawk li jiftakru fi triqatek. Ara, inti kont madda palina u aħna dnibna, domna fi dnubna, u kontrik omna l-ħafna żmien, tniġġisna il-kol kemm aħna. Bħal ċarruta maħmuġa l-aħjar imejjel tagħna, bħal werqa il-kol dnibna, u ħżunitna bħal rieħ ġarrewna. Ħadd m'hawn li jsejjaħ ismek u jitħarrek biex iżomm miegħek, għax inti ħbejt wiċċek minna u rħejt fidejn ħżunietna. Madankollu Mulej int missierna, aħna t-tafal u inti l-fuħħari, aħna il-koll emili dejk. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjari. Reġġana li konna, Alla tal-eżerċti. Itfa fuqna d-dija ta' wiċċek, unkunu salfi, nejdu fl-imkien. Reġġana li konna, Alla tal-eżerċti. Itfa fuqna d-dija ta' wiċċek, unkunu salfi. Orajta Izrael, għati widen, int li qiegħed fuq il-karobini jiddi, għajjem il-qawwa tiegħek. U ejja ħassalvana ngħidu flimkien, reġġana għalli konna Alla tal-eżerċti, itfa fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salfi. Ejja Alla tal-eżerċti, ħares mis-sema wara u żur lil din id-dilja. Ħossib dak li ħawlet l-eminitek, ir-rimja li jint kabbart għalik ngħidu flimkien, reġġana għalli konna Alla tal-eżerċti. Itfa fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salfi. Ħatkun idejk fuq il-bniedem tal-eminitek, fuq il-bnedmin li jinti saħħart għalik. Aħna ma nitbedux minnek, roddilna ħajr u aħna insejħu ismek ngħidu flimkien, reġġana għalli konna Alla tal-eżerċti, itfa fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salfi. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, grazzja u sliem mingħand Alla missierna u l-Mulej Ġesu Kristu. Jiena niżżieħar dejjem lil Alla tiegħi minħabba fikom għall-grazzja li Alla tagħkom lilkom fi Kristu Ġesu. Fih intom stanejtu f'kollox, f'kull kelma, f'kull erf, daqskemm ix-xbija ta' Kristu kienet imwettqa fikom. Għalhekk mintom nieqsa minn ebda don, intom u tistennew id-dera ta' Sidna Ġesu Kristu. Huwa hu li jwettaqkom sal-aħħar biex tkunu bla ħtija fil-jum ta' Sidna Ġesu Kristu. Alla jżomm kelmtu, minnu kontum sejħin biex titlu fix-xirka ta' ibnu Sidna Ġesu Kristu. Il-kelma tal-Mulej. Lilna Mulej, it-tjieba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Kunu għajnejkom miftuħa, issru, għax ma tafux meta se jasal il-waqt. Jiġri bħal meta bniedem ikun sifer u telaq mid-dar. Iħalli kollox f'idejn il-qaddejja tiegħu, kull wieħed fuq xogħlu, u lil tal-bieb jordnalu biex jibqa' jisar. Mela jissru, għax ma tafux meta jiġi sit id-dar, jekk hux filgħaxija jew f'nofs il-lejl, jew x'injidden is-serduk, jew inkella mas-sebħ li ma jmurx jiġi għall-arrieda u jsibkom reqdin.
U dak li qed ngħid lilkom qed ngħidu għal kulħadd. Issru. Il-kelma tal-mulej. It-tifir? Kristu. Qabel xandar l-Evanġelju, il-Kappillan Fader Brian xel l-ewwel xema minn dawn l-erba' xemat u mbagħad waħda fin-nofs li b'xi mod fuq l-artal ifissru il-mixja li bdejna llum il-mixja tal-Avvent. Iżjed ma nersqu lejn il-miliet iżjed ikonna dawl. Huwa wkoll is-sinifikat ta' dak li qegħdin nagħmlu fid-djar tagħna bħalissa meta inżejnu għall-miliet u nixelu id-dwal bit-tama li s-settiet li xrajna s-sena l-għaddiet jixelu biex inżejnu. Il-miliet peress li jiġi wkoll f'dan l-ambjent tax-xitwa għalmenu għal nofs id-dinja x'in-nofs l-ieħor jiġi fis-sajf il-miliet. Ma nitkellmu fuq l-esperjenza tagħna. Aħna hawnhekk fejn ngħixu fid-dinja il-miliet jiġi fix-xitwa. Meta ikonna inqas dawl tal-bambin u allura id-dwal ċkejknin verament jagħtu dik is-sinjal ta' tama. L-ewwel parti ta' dan l-istaġun ma tiċċelebrax il-miġja tal-mulej fil-miliet fit-twelid tiegħu. Imma miġja oħra hija l-miġja tal-mulej fl-aħħar ta' żminijiet. U għal kull wieħed u waħda minna l-miġja tiegħu meta aħna fil-misteru tal-mewt isejħilna biex niltaqgħu miegħu. Anke għalina il-mewt hija laqgħa ma' ħabib. Ma jfissirx li ma tbeżżanix. Ma jfissirx li nippruvaw kemm jista' jkun l-arloġġ irresquh il-qudiem mhux lura fis-sens inbeduh. Imma nafu li rridu niltaqgħu ma' dal-ħabib li ħobna. Nistennewk sa ma tiġi. Illum fil-Vanġelju jgħidilna kif għandna nistennewh. Għajnejna miftuħa billi nisru. Tgħidli aħna għandna bżonn norqdu. Anke waqt li qed norqdu nistennew il-mulej bl-imħabba tagħna. Il-mulej jiġi wkoll fil-proxmu tiegħi. Jiġi f'kull persuna niltaqa' magħha. Anke dak il-mulej. U għalhekk tkun ħaġa sabiħa f'din l-ewwel parti tal-Avvent dan il-ħadd li ġej ukoll. Li aħna naħsbu ftit, nistaqsu lil nfusna, imma jiena kif qiegħed nistennih il-mulej. L-għet nixtieq niltaqa' miegħu u tgħidli imma dak sejdu ma jiġi m'għandix għaġla jien. Talba sabiħa meta tkellmuh il-mulej jgħidulu meta trid imma minix maġġel. Ewwa, meta trid imma minix maġġel, minix maġġla. Ma jiddejjax ma jħux għalih. Wara kollox xorta se jagħmel li jrid. Se jiġi meta ma nistennewx. Ma jixtieq li aħna fil-qalb tagħna nkunu nixtiequh. Dik ix-xewqa is-salvana xu jaf li aħna dgħajfin, jaf li aħna r-rekords mhux se jkunu kollox postu. Se nibqgħu ftit midjunin miegħu, ma jekk aħna neħilsu minn din l-idea li jekk nagħmel ħaġa tajba tkun plus u jekk nagħmel dnub tkun minus, inkunu iżjed liberi, nistennewh sa ma jiġi fil-glorja. Nistennewh niltaqgħu miegħu. Hekk jew nitolbu l-grazzja f'dan l-istaġun ta' stennija biex aħna nistennew il-mulej bil-ferħ. L-avvent mhuwiex ir-randan. L-avvent huwa l-istennija, l-istaġun tal-istennija. U aħna nixelu dwal u nżejnu ejjew nifirħu li maħniex biss qed niċċelebraw xi ħaġa li saret 2000 sen ilu fl-art imqazza li llum qegħdin nitolbu għalihom u niftakruhom, imma qegħdin nistennew jiġi bħala l-ħabib tagħna.
Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu lider u dak li ma jidix. U mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuha lina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq l-yemin tal-missier, u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmelha mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-salbna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-iben, li hu meqjum mweġġa' flimkien mal-missier u mal-iben, u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nisqarma mudija waħda l-maħfra ta' d-nwiet, u nstenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Illum namlu talba speċjali għal-Lusija tiegħu il-Papa u nitolbu li il-mulej ibirku bis-saħħa, bil-erf u bil-qdusija. Nitolbu. Ħafna minna l-bieraħ b'fer kbir segwejna il-kreazzjoni ta' 13 il-kardinal ġdid fosthom Monsignor Mario Grech li issa huwa il-Kardinal Mario Grech. Nitolbu ħafna għal-jom, nitolbu ħafna l-Kardinal Grech. Jiena l-ħsib tiegħi imur dejjem għal-ommu u missieru li kellhom il-fer jaraw lil binhom isir kardinal. Imma nitolbu li din is-sejħa speċjali li l-mulejjet jagħti lil wieħed minna il-wilt Aziz ta' Djoċeżi Awċija ikun strument fidejn Alla għal-dusija tal-poplu tiegħu. Nitolbu. Illum nixtieq infakkar il-figura ħelwa, għarfa u ġwejda ta' Monsignor Annetto de Pasquale li kien isqof awżiljarju ta' Malta u li miet bħallum fid-29 ta' Novembru tal-2011 u għalhekk illum jagħlaq 9 snin mejjed. Għatiħom mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħ fis-sliem. U kif qegħdin hawnhekk fi Tammiq dan iċ-ċimiterju traġiku għax hawnhekk hawn mitfunin kważi 1000 minn ħutna li mietu bil-kolera tal-1837. Nitolbu f'din l-okkażjoni minn dan il-post għal ħutna kollha mejtin, mod speċjali l-vittmi ta' din il-pandemija li qegħdin ngħixu u l-mejtin kollha eżistana. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu fis-sliem. Nitolbu għalina l-koll, aħna qegħdin hawn, għadna hawn. Nistennew il-mulej sa ma jiġi, imma jew nistennew bit-tama u bil-ferħ, u aħna nżejnu d-djar tagħna l-miliet, ejjew ukoll nżejnuha bl-imħabba ta' bejnietna. Nitolbu. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna u f'dan l-avvent tagħtina l-grazzja li niltaqgħu miegħek f'ħutna, fis-sagramenti b'mod speċjali l-qrar u tqarbin u anke fl-istennija tiegħek bħala Salvatur tagħna. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti nnifsek tajtna u għamel li l-qima li nagħtuk bihom fuq l-art tħejjina għal frott tal-fidwa li int tatina fis-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Miżuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jint ħejjejt minn qabel u fetħinna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem. Biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu aħna niksbu fl-aħħar bid-deri l-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismejtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej fissem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġeratti l-ħajr. Tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek
sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi sabnata. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu għal-ħina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għat jaslimu l-għaqda li intrid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħasen. Żomni dejjem fidili lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu Ġesu. Danu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek
ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamil mulej li l-misteri għal-jom inġbarna ikunu taġid għalina. Għallimna bijom inħobbu l-ħwejjeġ tas-sema u li fil-mixja tagħna fost dak kollu li jgħaddi minn din id-dinja stess nintrabtu ma dak li jibqa' għal dejjem bi Kristu Sidna. Infakkar li ir-repetizzjoni ta' din it-trasmissjoni tal-Qudiesa llum tkun fil-5, ġifieri tkunu tafu xi ħadd li jixtieq isegwiha fil-għaxija, it-trasmissjoni fuq TVM2 illum tkun fil-5. Nixtieq insellem il-kull min isegwina ħadd wara ħadd. Nirringrazzja ħafna lill-Kappillan tal-Kalkara Father Brian u l-komunità tal-Karkara lil Manuel li jħossib hawnhekk talli fix-xahar ta' Novembru laqgħuna hawnhekk u tammiq u nitolbu għal xulxin, nitolbu li din il-mixja tal-Avvent tkun għal kull wieħed waħda minna mixja sabiħa. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-Qudiesa mill-Kappella taċ-Ċimiterju ta' Witammiq fil-Kalkara li minna xandarna l-Qudiesa tal-Ħadd matul ix-xahar ta' Novembru. Infakru li d-dispensa tal-obbligu tal-Qudiesa tal-Ħadd għadha fis-seħħ. Nappellaw lil persuni vulnerabbli biex isegwu l-Qudiesa mid-dar u biex inkomplu nosservaw b'attenzjoni il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa. Illum qed tiġi ċċelebrata il-ġurnata ta' talb u ta' għajnuna l-art imqazza. Nappellaw lil kulħadd biex noffru t-talb tagħna lill-Alla għal dawħutna li jgħixu hemm. Nippruvaw ngħinu lil dawn ħutna wkoll materjalment billi nagħtu l-offerta ġeneruża tagħna fil-ġabra li qed issir fil-qudies kollu li qed jiġi ċċelebrat fil-knejjes tagħna fit-tmiem din il-ġimgħa. Flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għall-persuni kollha fil-bżonn. Il-kumplament tal-Ħadd it-tajjeb.